L-awtoritajiet Franċiżi għaddew lill-awtoritajiet Maltin il-lista bid-dettalji tal-każ SwissLeaks. Bil-lista għand l-awtoritajiet Maltin, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem mal-ġurnalisti b'mod immedjat. Spjega kif wara li madwar xahar ilu reġa' feċċ il-każ, bdiet il-ħidma biex l-awtoritajiet Maltin jiksbu t-tarif meħtieġ. Issa din il-lista ddiet lill-Kummissarju tat-Taxxi Interni biex jibda mill-ewwel bl-investigazzjoni. Jintajt istruzzjonijiet immedjati lill-Kummissarju għat-Taxxi Interni sabiex ikun jista' jibda investigazzjonijiet fuq id-dejta illi ġiet akkwistata b'mod immedjat u sabiex dawn id-dossiers jingħataw priorità assoluta fl-investigazzjonijiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li skont it-Trattat tat-Taxxa Doppja bejn Malta u Franza u Direttiva tal-Unjoni Ewropea, il-lista ma tistax tkun ippubblikata b'mod indiskriminat. Iżda wara li kkonsulta mal-Avukat Ġenerali, il-Prim Ministru talab lill-Kummissarju tat-Taxxi Interni biex jgħaddilu l-ismijiet ta' dawk li huma politikament esposti u isimhom qiegħed f'din il-lista. U tinkludi ministri, ex-ministri, membri parlamentari, ex-membri parlamentari, nies b'karigi sensittivi fih dan iċ-ċivil, karigi għolja, membri tal-ġudikatura, dan kollha u l-familjari tagħhom tajjeb li ngħid jiġifieri. Il-familjari tagħhom jiġifieri wkoll huma inklużi fid-definizzjoni ta' politically exposed persons. Hawn il-Prim Ministru għamilha ċara li se jkun qiegħed jieħu l-passi meħtieġa. U kwalunkwe persuna li tista' toħroġ li kienet jew li politically exposed bid-definizzjoni kollha illi fija ikun komunikat lili ħalli mbagħad jittieħdu d-deċiżjonijiet kollha dwar jekk ikun il-lok dwar persuni li jiġu sospiżi, persuni jitolbu jiġu mitluba jirriżenjaw li jitneħħew mill-post tagħhom. Mhux kull min hu f'din il-lista bil-fors kiser il-liġi, għaliex jista' jagħti il-każ li kien hemm min kien qed jiddikjara l-kont. L-ewwel darba li feċċ il-każ kien fl-2010, iżda gvern preċedenti qatt ma talab it-tarif. B'hekk il-Prim Ministru enfasizza d-differenza bejn iż-żewġ gvernijiet u għamilha ċara li l-Gvern se jkun qiegħed jara jekk hemmx Maltin b'kontijiet bankarji moħbija f'postijiet oħra.